nixtru ilhom snin. Waqt li mmorru lejn l-iskola tara l-wiċċhom ferħanin. Meta kont daqsxejn ta' tfajjel bħalhom konna intu jien. Dak il-ftit ta' ħelu fidi qalbek sratlek dak iż-żmien. Wahda Ghalik u l-oħra Ghalija, il-ħolm ħelu tal-xkejkni. Int kont tajtli li xi darba għad insiru ta' xulxin. Tul is-snin li jinsiġuni sib li tħobbni dejjem f'qalb. Sakemm inti xtaqt kelsi li nixtrilek qatt ma stajt. Min ibrittu kont minduna li maħabbitna ġiet fix-xejn. U mal-lajr sibt il-ħadd ieħor biex nixtrilek kellu bnejn. Wahda Ghalik u l-oħra Ghalija, il-ħolm ħelu tal-xkejkni. Int kont tajtli li xi darba għad insiru ta' xulxin. Ħafna jaħsbu lil-flussena li l-ħajja tibqa' teffin. Int li biż-żmien insejta kollox dak li wedna lil xulxin. Biss ma nafx kemm int ferħana għax kull xmien ngħaddi minn dejn. Jien jidhirli li rajt dema iċċaċċar minn għajnejk. Wahda Ghalik u l-oħra Ghalija, il-ħolm ħelu ta' xkejkni. Int kont